Il-perit Tony Bezzina huwa kandidat nazzjonalista fuq il-5 distret elettorali. Huwa wkoll il-President tal-Każin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurrieq. Jaħdem fil-Ministeru tal-Ministru George Pulicino. Wara li fl-aħħar ġimgħat kien hemm bżonn li jsir xogħol ta' tibjid fuq dan il-każin tal-Partit Nazzjonalista, il-perit Bezzina talab lill-eks Kunsillier Nazzjonalista Joseph Borda biex bħala foreman jibgħat 3 ħaddiema jiżbaw dan il-każin. Dawn il-ħaddiema ħallew il-post tax-xogħol fejn kienu qegħdin jaħdmu u marru l-Każin Nazzjonalista bil-van tax-xogħol mikri mill-Gvern. Il-ħaddiema damu jagħmlu x-xogħol ta' tibjiet għal madwar satejn u kif lestew marru lura lejn ix-xogħol tagħhom mal-Gvern bl-istess van. Fl-aħħar jiem kienu 2 l-okkażjonijiet li fihom One News ipprova jitkellem dwar dan il-każ mas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borg Olivier. Borg Olivier iżda naqas milli jikkundanna lil Bezzina. Kont taf bih il-każ fejn ħaddiema tal-Gvern intbagħtu jbajdu. Ma rridx li jkollok hard feelings imma llum m'għandix kummenti x'nagħmel. Biex jaqbeż għal Bezzina, Borg Olivier qal li l-Partit Nazzjonalista għadu ma tellax il-lista tal-kandidati tiegħu għall-elezzjoni ġenerali minkejja li huwa sigriet magħruf li Bezzina huwa il-kandidat favorit tal-Prim Ministru fuq il-5 distret. Il-perit Tony Bezzina għadu kandidat tal-Partit Nazzjonalista? Il-Partit Nazzjonalista għadu ma tellax il-lista tiegħu tal-kandidati quddiem l-Eżekuttiv. Kellimtuh però fuq dak li għamel lil Tony Bezzina? Kellimtuh jew le? Diġà weġibtek u qed tikser il-kondizzjonijiet tal-Broadcasting Authority. Kemm il-perit Bezzina nnifsu u kif ukoll il-Ministru George Pulicino fl-aħħar jiem irrifjutaw li jitkellmu ma' One News dwar dan il-każ.